Lejlet l-elezzjoni ġenerali li għadha kemm għaddiet, il-Partit Nazzjonalista bat numru ta' ittri lil qatt ta' ħaddiema iwedhom affarijiet wara li kien gvern nazzjonalista stess li tefagħhom f'sitwazzjoni ħażina. One News jista' jiżvela ittri fosthom lill-eks sidin u operaturi tal-karozzi tal-linja u eks ħaddiema tal-Air Malta. L-ittri firmati mis-Segretarju Ġenerali attwali Charles Bonello li wkoll serva bħala segretarju privat fi żmien il-Prim Ministru Lorenz Gonzi wet il-Gvern Nazzjonalista jtejbilhom il-qagħda tagħhom. Lill-eks ħaddiema tal-Air Malta għalilhom illi jagħmlilhom ftehim kollettiv waqt li fil-konfront tas-sidin u l-operaturi tal-karozzi tal-linja li twaqfu meta l-eks Ministru Austin Gatt u l-eks Chief of Staff tiegħu Manuel Delija ġabu l-arriva. Ingħad illi se jingħatawhom aktar kumpens għat-telf tax-xogħol li ġarbu fi żmien Gonzi PN. L-ittri esponu l-mod kif sasijat qabel l-elettorat eżerċita dritt tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista għamel wedi simili għal dawk illi kien bat lil kaċċaturi u n-nassaba qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2003 u referendum għas-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Fl-istess ħin il-Partit Nazzjonalista qed jisħaq illi se jkunsidra proċeduri illegali kontra l-Partit Laburista għax skontu ħa deċiżjonijiet illi bihom xtara l-voti. Il-gvern baqa' dej isu xejn mhu xejn xorta waħda sa lejliet l-elezzjoni letteralment. U aħna ovvjament anke fuq din qed naraw anke avenues legali ta' kif ovvjament inti tirrispetta li suppost il-gvern ikun caretaker u mhux fully fledged bl-executive powers illi jisu m'għandniex kampanja elettorali.